Insellmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm ta' din il-ġimgħa se niltaqgħu ma' George Farrugia li se jagħtina tarif siewi fuq il-kelma ħamallu. L-etimoloġija hija fera lingwistika li kultant jaf tkun perikoluża għax mhux dejjem nistgħu nkunu ċerti minn fejn ġej il-kliem. Min-naħa jista' jkollna dokumentazzjoni iswed fuq l-abjad u allura diffiċli tmerja. Iżda min-naħa l-oħra jista' jkollok nuqqas ta' informazzjoni, jistgħu jqumu dubji jekk ikollok sorsi jgħidu ħaġa u oħrajn jgħidu ħaġa oħra, jew saħansitra tista' titqarraq b'xi xebħ simili ma' kliem ieħor li jwaqqak fin-nassa u jitfak fid-direzzjoni opposta. Fil-każ tal-kelma ħamallu, biex nifhmu verament minn fejn ġejja, irridu mmorru lura għas-sens storiku. Però llum, x'inhuma l-kwalitajiet li jikklassifikawk bħala ħamallu? U għaliex dak li għalija huwa ħamallu prim għal ħadd ieħor mhuwiex? Mhux biss għax mid-bniedem mitfema, imma x'dawn il-perċezzjonijiet huma ġejjin minn kif inħarsu lejn il-ħajja, mill-istatus soċjali tal-individwi, jew mill-istereotipi li s-soċjetà donna faslet matul iż-żmien. X'jagħmlek ħamallu allura? Forsi ħabba l-ħsejjes qawwija li joħorġu mill-ispoiler tal-karozza tiegħek? Jew għax iżżomm id-dwiefer jew il-ħoloq tal-imsilet kbar? Jew forsi għax miksi tatus minn rasek sa saqajk? Jew għax forsi tidaj jew titkellem ħażin ma' kull 4 kelmiet li ssemmi? Risposta waħda ċara ma teżistix, għax il-gosti tal-bniedem mhumiex l-istess. Imma biex nifhmu aktar l-oriġini ta' dil-kelma, inħeġġitkom issegwu l-ewwel rokna tal-programm. Ħamallu hija kelma interessanti ħafna fil-Malti, għax hemm ħafna dubji fuq l-oriġini tagħha, anzi fuq kif daħlet fil-Malti. Ħafna ma jaqblux bejniethom ġifieri kif din il-kelma sabet ruħha fil-Malti. Issa fl-istudji tal-etimoloġija dina m'għandniex noħduha bi kbira li jkun hemm nuqqas taqbil. Hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq suġġett fejn inti ħafna drabi jekk kelma speċjalment tkun ilha li daħlet fil-lingwa ma jkollokx rekord tagħha. U anke meta ssiba imniżla f'xi dokument, inti m'għandek l-ebda garanzija li l-kelma ma kienx tintuża qabel għax xaktax il-kelma tkun tintuża qabel inkitbet bil-miktub. U barra minn hekk anke il-forma tal-kelma, il-forma tista' tintaġen sakemm tidħol f'lingwa, tista' tkun ħadet xi elementi mill-lingwa, elementi mill-lingwa oħra, imbagħad tidħollok fil-lingwa u mhux dejjem tkun tista' tgħid bi preċiżjoni l-oriġini tagħha kif daħlet dik il-lingwa. U di ħamallu tidħol f'din il-kategorija. Però ejja mmorru daqsxejn mill-bidu. L-er ħemele ta' ħamallu ġej mill-Arbi. U bħalma nafu fil-lingwi semitiċi fosthom l-Arbi l-er jagħti tifsira ewlenija. Għalkemm ħemele mhijiex kelma, l-er ma jkunx kelma, però f'moħħ il-kelliema ta' dawn il-lingwi, inkluż il-Malti, kif naraw 3 konsonanti aħna ninterpretawhom. Jiġifieri jekk nara il-konsonanti ketebe għalkemm mhijiex kelma, però ketebe ħaġġibli ċertu sibijiet f'moħħi ċertu ideat u nassoċja ma' ċerti kliem bħal kittieb ma' kitba. Issa l-er ta' ħemele tal-kelma ħamallu fl-Arbi iġor it-tifsira ta' fil-fatt xi ħadd li jġor it-tabija. Għandu it-tifsira xi ħadd li jġor it-tabija. Inkluż anke mara li tkun tqila, mara li jkun ħajkollha tarbija għax dina qed iġġor it-tarbija tagħha għal perjodu sakemm titwielet. F'xi djaletti tal-Arbi dan l-er f'kontesti informali u metaforiċi huwa assoċjat mal-ġar ukoll imma ma' aspetti partikolari tal-ġar, mal-ġar tal-iskart. Meta inti ġor l-iskart minn post tal-ieħor u allura qisek fl-istess ħin inti qed tnaddaf waqt li tiġġor l-iskart. U anke mal-fatt mal-idea ta' li tiġbor l-iskart f'munzell. Issa wieħed li għamel dan ix-xogħol fl-Arbi jissejjaħ ħammal. Dan huwa n-nom tal-aġent, meta ngħidu nom tal-aġent jiġifieri għandek il-forma partikolari tal-kelma, tan-nom li jkollha żewġ sillabi, tajjeb sillaba qasira u sillaba twila, l-aċċent qiegħed fuq it-tieni sillaba,
U tfisser xi ħadd li jagħmel xi ħaġa. U l-ħammal propju huwa xi ħadd li jabbi jew iġor it-tabija, jew inkella xi ħadd li jikri l-ġimla jew xi annimal ieħor b'saħħtu ħalli jkun jista' jġor l-affarijiet tal-passiġġieri. Issa din il-kelma ħammal mill-arba ħammal għaddiet għall-Isqalli u l-Ġenovis. Issa interessanti hawnhekk saret l-ewwel bidla. Għaliex għax fl-Isqalli u l-Ġenovis u anke fit-Taljan tal-lum m'għandhomx il-ħoss ta' ħe. Allura l-kelma minn ħammal saret kamali, il-ħe għaddiet għall-ħoss tal-ke. U fil-fatt il-kelma tidher għall-ewwel darba f'nofs is-seklu 15 tidher miktuba f'dokument li kien trattat bejn ir-Repubblika ta' Ġenova u r-Re ta' Tunis. Imma fit-taħdid x'aktarx li kienet ilha tintuża. Skont id-dizzjonarju Sqalli ta' Trajina, Antonino Trajina, fl-Isqalli il-kelma daħlet bħala kamali u għandha it-tifsira ta' fakkino, jiġifieri porter wieħed li jġorlok l-affarijiet. Il-kelma kif qedna ssibha wkoll fil-Ġenovis, f'Ġenova illum għadet tisma' il-kelma kamalo u tintuża biex tirreferi speċifikament għal dawk il-ħaddiema li jaħdmu l-port jew inkella għal dawk li jġorru xi tabija għal porters. L-ewwel semmejt l-istatus jew il-klassijiet soċjali. U qabel inkomplu nisimgħu dwar l-etimoloġija tal-kelma ħamallu, nixtieq naqsam magħkom xi ħsibijiet oħra. Minkejja li m'hemmx qbil ċar, nistgħu naqblu bejnietna li l-oppost tal-ħamalli huma l-puliti. Il-puliti spiss tarhom isegwu ċertu etikett f'restorant jew jastjenu milli jgħidu jew iqaqqu b'xi daħqa żul minn hemm fil-pubbliku. Il-puliti jaf forsi tarhom jastjenu milli jmorrulek ċerti attivitajiet kulturali bħal festa tar-raħal, xi serata tal-għana jew tal-makjetti, jew forsi għal xi tiġrija tar-regatta f'jum il-ħelsien. Minkejja li dan suġġett kontroversjali, is-soċjetà donna wrietna li jekk xi ħadd jiġi ttimbrat bħala pulit, mela tkun qed tgħaddilu kumpliment. Waqt li t-terminu ħamallu huwa pjuttost insulenti li jċekken il-valur jew il-fama ta' dak li jkun. Però mbagħad hemm oħra. Il-ħamalli lanqas jekk iddebhom ma jkunu jridu jiġu assoċjati mal-puliti u viċi versa. Anki ż-żona ta' fejn joqogħdu tista' tkun assoċjata jekk humiex puliti jew ħamalli. Imma m'għandix ċans nidħol f'din id-diskussjoni taħraq. Interessanti wkoll li mill-kelma ħamallu nistgħu noħorġu l-kelmiet ħamallaġni u ħamallata li tfisser li xi ħaġa mhix xierqa jew vulgari. Nistgħu nassoċjawha kemm mal-imġiba ta' persuna għax forsi tkun qed tagħmel xi ħaġa li mhix tollerata quddiem ħaddieħor, kif ukoll mal-ilbies. Ngħidu aħna xi ħadd libes kuluri jgħidu li jistanaw f'okkażjoni formali quddiem il-President ta' Malta. F'għajnejn in-nies, il-ħamallaġni tista' tkun ukoll għal raġuni estetika. Ngħidu aħna ma' xi oġġett ikraħ, mimli dwal, jew għal xi faċċata ta' dar b'kuluri wisq vivaċi. Tlaqna nkomplu nisimgħu lil George Farrugia jagħtina aktar tarif etimoloġiku dwar il-kelma ħamallu u s-sens tagħha fil-Malti. Issa, fil-Malti, x'inhi t-tifsira ta' ħamallu fil-Malti kontemporanju, fil-Malti ta' żmienna. Jekk inħarsu lejn iż-żewġ dizzjonarji ewlenin ta' Aquilina u ta' Rinserraċinonglot, nibdew ta' Aquilina, ħamallu jgħidilna li huwa dak xi ħadd li huwa ta' klassi baxxa, xi ħadd vulgari. Fid-dizzjonarju ta' Erin, il-Miklem Malti, jagħti aktar deskrizzjoni aktar elaborata ta' ħamallu. Il-ħamallu skont Sarraċinonglot huwa bniedem baxx fl-imġiba, bniedem vulgari, bniedem li m'għandux edukazzjoni soċjali, però jagħti wkoll l-idea ta' fakkin, ġifieri fis-sens tat-Taljan wieħed li jġollok l-affarijiet u jagħti wkoll il-kelma pastas. U la darba jagħti il-kelma fakkin, pastas qed juża naħseb dan is-sens ukoll għax il-ħamallu ġieli kienu jgħidulhom ukoll pastas. Il-pastas kien wieħed li jġor fil-fatt għandna il-qawl Malti mjerfa' oftu mhux pastas għax sintendi qed jagħmel xogħlu. Mela, imma kif daħlet fil-Malti din il-kelma? U hawnhekk ħafna ma jaqblux bejniethom. Fil-fatt Sarraċinonglot jassoċja aktar mal-Arbi u mal-Isqalli, aktar jorbota mal-Arbi u mal-Isqalli din il-kelma. Aquilina jissuġġerixxi rabta mal-Grik. Jgħid fid-dizzjonarju tiegħu, jekk wieħed jiftaħ id-dizzjonarju tiegħu, jgħid li jekk li xi ħadd li huwa Malti ta' discendenza Griega, allu
jgħidlu li fil-Grieg din il-kelma għandha żewġ tifsiriet. Għandha minn barra li l-kelma ħamalla fil-Grieg modern tfisser klassi l-baxxa, fil-kelma ħamalis, tajjeb, għandha żewġ tifsiriet fil-Grieg modern jgħidha kulin. L-ewwel tifsira huwa xi ħadd bla manjieri, xi ħadd jgħid li hu pastat, xi ħadd goff fil-manjieri tiegħu, vulgari. U mbagħad jagħti t-tieni tifsira, xi ħadd li ġor il-bagalli, tajjeb? U f'dan is-sens fil-Grieg il-kelma daħlet mit-Tork. Imma ninnutaw li dawn iż-żewġ sensi nsibuhom fil-Malti wkoll ta' xi ħadd vulgari, pastas u ta' xi ħadd li ġor l-affarijiet. Interessanti hawnhekk kif il-kelma ħamallu żammet l-influenza tagħha fil-Malti, żammet dik il-ħe li turini influenza arbija. Għandek ħe fl-Arbi u ħe fil-Malti. Però l-kumplament tal-kelma għallu mhijiex ma tixbaħx il-forma arbija, tajjeb, tal-ħammal, u allura naħsbu li hemmhekk għandek l-influenza allura mis-Siċiljan u mill-Ġenoviż. Teorija oħra, però ta' kif daħlet fil-Malti din il-kelma, min jgħid li daħlet minn xi varjetà mifruxa li kienet mitkellma fil-Mediterran, mifruxa fil-Mediterran, u kienu jużawha il-baħħara meta kienu jidħlu fil-portijiet. Dik kienet varjetà illum fil-lingwistika nsejħula pidgin, tajjeb, tkun varjetà mħalta ħafna, mħalta mill-Ġenoviż, mill-Grieg, mill-Ispanjol, u allura naħsbu wkoll li din il-kelma vjaġġat minn post għal ieħor fil-portijiet fl-Ewropa. Storikament, min kienu l-ħamalli għaw Malta? Il-ħamalli kienu dawk l-irġiel li kienu jaħdmu fl-inħawi tal-port biex iġorru propju it-tabija. U jniżlu jtellu il-merkanzija fuq il-vapuri, jġorru l-faham, tajjeb, u nafu, speċjalment lejn l-aħħar tas-seklu 19, meta nfetaħ is-Suez Kanal, għaw Malta kien hawn prosperità kbira, kien hawn ħafna attività fil-port, għax il-vapuri bdew jgħaddu mill-Mediterran, allura jifqu Malta biex jabbu il-faham, speċjalment, u kien hawn bżonn ħafna nies irġiel prattikament li jagħmlu dan ix-xogħol, li jġorru il-faham għal fuq il-vapuri, tajjeb. U l-ħamalli allura kienu jitlajjaw f'daw il-postijiet ta' madwar il-port, jistennew xi ħadd jagħtihom ix-xogħol dak il-ħin stess, ma kellhomx impjieg stabbli, kienu jitħallsu kuljum skont ix-xogħol li jagħmlu u skont kemm ikunu idumu jaħdmu. Kellhom paga baxxa, u tant kellhom paga baxxa li fl-1899 dawn protestaw, irvellaw, għamlu strajk biex jitolbu kundizzjonijiet aħjar u l-gvern imperjali, il-gvern Ingliż ta' dak iż-żmien fil-fatt daħħal rata minima ta' ħlas għal dawn il-ħamalli. Nistgħu ngħidu ġifieri kienet isa speċi ta' minimum wage għal dawn il-ħamalli. Tasbu